Mhux minnu li l-Malta ħalset 10,300,000 euro biex takwista l-wind farm fil-Montenegro, kif allegat f'sezzjonijiet tal-medja ġimgħa ilu. Għal dan l-Malta, fejn fis-qarja dettaljata spjegat iċ-ċirkostanzi li waslu biex il-kumpanija takwista isma fil-wind farm f'Mużura fil-Montenegro. L-Malta fissret kif il-proġett kollu fil-Montenegro u frott kollaborazzjoni ma' Shanghai Electric Power biex jisiru investimenti fi proġetti ta' enerġija rinnovabbli fl-Ewropa. Semmiet li l-Malta kienet ftemet li takwista 100% tal-isma fil-Montenegro biex imbagħad il-maġġoranza tal-isma jgħaddu fidejn diversi kumpaniji oħra li iżjed tard ingħaqdu f'konsorzju mal-Malta f'dan il-proġett. Għaldaqstant, meta f'Diċembru tal-2015 l-Malta akkwistat il-wind farm fil-Montenegro hija ħalset 3,500,000 euro. Il-prezz finali kellu jkun 10,300,000, iżda l-bqija ta' dan l-ammont kellu joħroġ mill-membri l-oħra fil-konsorzju la darba daħlu fil-proġett u xtraw l-isma mingħand l-Malta. Iktar minn hekk il-bqija tal-konsorzju kien ħallas lura ma' €900,000 lil-Malta biex il-Kumpanija Maltija tal-Enerġija ħarġet biss €2,900,000 euro, ferm il-bot mill-10,300,000 li kwotaw sezzjonijiet tal-medja lokali. L-Malta kienet mitluba mill-Gvern tal-Montenegro li żomm 10% tal-isma wara li jingħaqad il-konsorzju. Fil-fatt, meta l-Malta biet id-90% tal-isma lil bqija tal-konsorzju hija għamlet profitt ta' €811,000 euro. L-Malta spjegat li għal dan il-proġett sar due diligence estensiv minn Shanghai Electric, kif ukoll mill-konsulenti legali u finanzjarji tagħha. Qalet li mill-individwu l-kumpaniji kollha li semmew fil-medja ħadd minnhom ma kien tela fi-due diligence li sar. L-Malta temmet tajt li d-diretturi tagħha dejjem żammew fuq quddiem l-aħjar interess tal-kumpanija u tal-azzjonisti tagħha u li dawn kienu konkludew li dan l-investiment kien fl-aħjar interessi kummerċjali tal-Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.